Skont il-World Cancer Research Fund il-każijiet tal-kanċer f'Malta ser jiżdiedu b'49% sas-sena 2030. Dan ipoġġi lil Malta fost l-aktar pajjiżi b'każijiet ġodda ta' kanċer. Il-professur Viktor Għaxaq f'artiklu fuq The Sunday Times qal li l-World Cancer Research Fund jagħti bosta raġunijiet għal dan. Madankollu l-opinjoni tiegħu hija li hemm ħafna aktar fatturi illi ser waslu biex ir-rata tal-inċidenza tal-kanċer fost il-Maltin tola daqshekk. Il-professur Għaxaq qal li d-deċiżjonijiet ħżiena dwar it-trasport u l-enerġija ser jikkontribwixxu biex il-kanċer f'pajjiżna jiżdied. Qal li l-istqarrijiet fejn tipprova teżonera l-użu tal-heavy fuel oil huma assurdi u abbużivi għaliex dan qed jikkawża riskju ta' kanċer u problemi ta' saħħa. U qal li din l-istqarrija mhix ibbażata fuq xi studju epidemiologu, jiġifieri studju tal-inċidenza u t-tixrid tal-Mart, imma aktar fuq esperimenti tal-laboratorju. Dan għaliex hemm diversi pubblikazzjonijiet xjentifiċi li jinsistu li l-użu tal-heavy fuel oil qabel jinħaraq iwassal għal kanċer, bl-istess mod bħal mal-ġar u tqiegħed tiegħu jista' jikkawża problemi kbar ta' saħħa. Jisħaq illi dak li jista' joħroġ mill-power station huwa perikolus kemm għas-saħħa kif ukoll għall-ambjent u l-miżuri ta' abatement illi ħadna ma jserħulux rasu. Għalhekk l-għażla tal-gass hija ferm aħjar mill-użu tal-heavy fuel oil. F'dan kollu huwa jappella l-aktar responsabilità u kontabilità li fl-opinjoni tiegħu hija kważi neżistenti, bħalma hija neżistenti jgħid il-professur Għaxaq id-distinzjoni bejn l-awtoritajiet regolatorji u l-forzi politiċi f'dan il-pajjiż. Għalhekk itenni l-professur Għaxaq f'dawn iċ-ċirkostanzi huwa ħafna aħjar li nużaw il-gass milli niddependu fuq l-aktar żejt li jniġġes il-heavy fuel oil. Apparti l-politika dwar l-enerġija, fl-artiklu tiegħu il-professur Għaxaq qal ukoll li jekk irridu naqsu r-rata tal-kanċer f'pajjiżna hemm ukoll bżonn illi nfasslu politika aħjar dwar it-trasport pubbliku. Il-professur Viktor Għaxaq li jgħallem il-bioloġija fl-Università ta' Malta kif ukoll huwa chairperson tal-Kummissjoni Ambjent tal-Knisja qal li dan l-artiklu kitbu fil-kapaċità personali tiegħu.